Il-Ministru Michael Falzon mhux komdu jikkummenta fuq in-nefq eżorbitanti tal-Mediterrane Film Festival filwaqt li rrifjuta li jiddefendi isem il-kollega tiegħu Owen Bonici rigward l-allegazzjonijiet li saru min-naħa tan-Neville Gaffa. Net News istaqsal il-Ministru Laburista rigward dan il-festival li ġie kritikat minn bosta fosthom anki esponenti ewlenin tal-Labor bħal Jason McAuliffe u anki Neville Gaffa b'tal-aħħar jallega li f'dan il-festival intefqu mal-14 miljun euro fost allegazzjonijiet li kien hemm orġi u anki konsum ta' trap abjad waqt l-istess Mediterrane Film Festival. Imma Michael Falzon viżibilment skomdu għall-aħħar irrifjuta li jirrispondi l-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon għalkemm fl-ebda ħin ma ħreġ u għal Owen Bonici. Jiena ma mortx għall-festival, imma li nista' ngħidlek li l-industrija tal-films hija xmarki tal-pajjiżna taħt ħadd ieħor waqa' kollox biċċiet taħt dan il-gvern imxiet il. Però inti taqbel ma dik in-nefqa ġivex Neville Gaffa li kien hemm 14 miljun. Neville Gaffa ukoll li jsaru affarijiet ħżien għada semma konsum ta' droga, semma orġi, Neville Gaffa, qed jikdeb forsi tiddefendi lill-Ministru Bonici, inti x'taħseb? Sar sew f'dak il-film festival kien kollox tajjeb? M'għandix il-min niddefendi. Ir-realtà hija li aħna qed nifokaw fuq ħidma ta' gvern. Illum qegħdin f'pożizzjoni iktar ibsa. Għax laqas oppożizzjoni ma tfadli. Però fuq il-film festival taħseb illi fuq il-film festival taħseb li nefqa kienet esaġerata ma rispondejtniex fuq dik u jekk taħsibx li għandu jsir forsi investigazzjoni għal affarijiet ħżiena li allega Neville Gaffa jew inkella inti taqbel mal-Ministru li dan investiment ma kien hemm xejn ħażin. Mela ġenajlek, mhijiex kwistjoni li jien qed niddefendi xi ħadd. Kwistjoni waħda jiena qed nagħmel xogħli bħala Ministru. Ma tgħidx tiddefendi l-Owen Bonici. Ara, jekk tixtieq ir-risposti li tixtieq inti għamel id-domanda lilek innifsek u rrekordja r-risposta tiegħek stess. Fuq il-festival m'għandix aktar xi ngħidlek. Michael Falzon irrifjuta wkoll li jikkummenta rigward in-nefqa u jekk jaħsibx li bħala Ministru tas-Servizzi Soċjali jemminx li l-flus eċċessivi li ntefqu setgħu jiġu użati għal skopijiet aktar nobbli. Iżda il-Ministru għamilha assolutament ċara li mhux ser ikun qiegħed jikkummenta rigward in-nefqa tal-festival. Komdu bin-nefq inti. M'għandix aktar kummenti x'ngħaddi fuq il-film festival. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma kkummentax dwar l-allegazzjonijiet ta' Neville Gaffa la rigward in-nefqa ta' 14 miljun f'ġimgħa u anqas rigward id-dnubiet li l-istess Gaffa qal li seħħew waqt il-famuż Mediterrane Film Festival.